Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Grek għalli ma attendix ċ-ċerimonja uffiċjali ta' jum il-Ħelsien għax kellu impenji oħra. Dan l-istazzjon staqsa l-Kap innifsu għal raġuni li għażel li ma jattendix fl-attività annwali quddiem il-monument tal-Birgu. Dr. Grek, għalfejn ma attendejx għal ċerimonja uffiċjali tal-Ħelsien? Kelli impenji oħrajn. Minflok il-Kap Nazzjonalista għażel li jibgħat lil David Aġus minfloku li wasal fuq il-post propju bil-karozza tal-Kap tal-Oppożizzjoni. Deċiżjoni li ġiet deskritta bħala bojkott taċ-ċerimonja nazzjonali, simili għal kif kien isir mill-Partit Nazzjonalista bejn l-1987 u l-1999. Dan l-aġir ta' Grek din il-ġimgħa wkoll ġie ftit tal-jiem wara li l-Partit Nazzjonalista tellaq attakk saħansitra bis-Segretarju Ġenerali ġdid tiegħu dwar il-Festival Mużika minħabba l-fatt li waqtu tkantat il-kanzunetta ikonika tema 79. Dan l-istazzjon staqsa wkoll id-deputati nazzjonalisti dwar jekk jaħsbux din il-mossa minn Grek kienet żball kbir għal xi ħadd li jaspira li jkun Prim Ministru tal-pajjiż. Fost dawk li staqsejna kien hemm id-deputat David Aġus innifsu li kompla ma tweġibiet jew in-nuqqas tagħhom fil-konfront ta' One News. Irranġaw l-istorja li għamiltu. Tikkonferma li l-Kap tal-bek issif filgħodu. L-aġir ta' Grek wassal biex id-deputati tiegħu stess ikunu skomdi jwieġbu dwar ir-raġuni li ma marx ċ-ċerimonja uffiċjali tal-Ħelsien. Fost dawn kien hemm id-deputat Awċi Elix Borġ li minkejja li fuq Facebook tella post jitkellem dwar l-importanza tal-Ħelsien naqas milli wieġeb il-mistoqsija li għamilnilu. Grazzi. Għalfejn ma tix tuġibni? Għalfejn ma tix tuġibni, onorevoli? Id-deputata Eve Borġ Bonello wkoll kienet fost dawk li baqgħu deħlin fil-binja tal-Parlament. Mistoqsija sempliċi, onorevoli. Madankollu d-deputat Derin Karabot fil-waqt li ma ġibx jekk dak li jagħmel Grek kien żball għalilna li ntbagħat rappreżentant floku. Kien hemm ir-risposta ċara u kien hemm rappreżentant tal-partit ukoll.